Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ikompli jaħrab mir-responsabbilta dwar is-serq tal-elettriku mill-Ene Malta. Każ li seħħ taħt il-gvern preċedenti u li minkejja li l-Awditur Ġenerali kien ġibed l-attenzjoni dwaru qatt ma ttieħdet azzjoni. Kien biss il-gvern preżenti li kixef dan l-iskandlu b'Simon Busuttil iżda jkompli attakka lill-Prim Ministru waqt dialogu fil-Każin Nazzjonalista ta' Ħalbalzan. Mbagħad għandna nies illi bil-barka tal-gvern issa, bil-barka tal-gvern, ixaħmu lil xi ħadd biex ibabsilhom il-meter tad-dawl. Il-gvern preżenti qed jitlob lil dawk kollha li kellhom smart meter imbabas biex jirregolarizzaw il-pożizzjoni billi jħallsu l-flus kollha lura bil-penali u l-imax filwaqt li jikxfu min kien wara din ir-rekit ta' korruzzjoni. Għat-tieni ġimgħa konsekuttiva, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għajjar lill-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit bħala pupazz. Imma għar minn hekk huwa ħażin għaliex għandek kummissarju tal-Pulizija illi huwa pupazz u jagħmel dak li jgħidlu l-gvern minflok dak li huwa xogħlu. Simon Busuttil m'għamel l-ebda referenza dwar is-665 file b'informazzjoni fuq is-serq mill-Ene Malta li nstabu moħbija fil-bini tal-istess korporazzjoni. Waqt l-istess dialogu, Simon Busuttil qal li Gvern Nazzjonalista dejjem qagħad attent u naqqas in-numru ta' nies mal-gvern. Dan mhuwiex minnu hekk kif l-aħħar sena ta' qabel l-elezzjoni iddaħħlu 3800 persuna mal-gvern, b'520 minnhom jiddaħħlu waqt il-kampanja elettorali. B'referenza għal qatt f'Malta, il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma li taħt Gvern Nazzjonalista il-qatt rari qabeż is-7,000 persuna. Din id-dikjarazzjoni hija gidba sfaċċata, hekk kif l-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista kien hemm 3 darbiet li l-qatt kien iktar minn 7,000 u darbtejn oħra fejn il-qatt kien 6,900. Barra minn hekk, fl-istess sena, il-qatt żdied xahar wara xahar meta mqabbel mas-sena preċedenti.